Permezz tal-mekkaniżmu tal-protezzjoni ċivili Ewropew, Malta se tibgħat tim ta' ħaddiema tas-salvataġġ fit-Turkija. Dan se jsir brabta mal-operazzjoni kbira tas-salvataġġ li tinsab għaddejja wara li terremot ħalla ħerba fiż-żona tal-fruntiera tat-Turkija mas-Sirja. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela fuq Twitter filwaqt li esprima solidarjetà u appoġġ lill-poplu Torku Sirjan. Min-naħa tiegħu it-tnejn wara nofsinhar il-Ministru responsabbli mill-intern Byron Camilleri ta' dettalji dwar il-ħaddiema tas-salvataġġ li se jkunu qed jgħinu lill-awtoritajiet fit-Turkija f'operazzjonijiet tas-salvataġġ. Hemm titjira llejla wara l-ħin tas-seba' li se tmur lejn it-Turkija f'post partikolari fejn hemm probabbli nies li għadhom taħt it-tifrik ser ikunu li ħajtilgħu hemmhekk għal ftit jiem ġewwa Turkija jkun hemm 32 ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili u kelb tal-Protezzjoni Ċivili li huwa mħarreġ sabiex isib jew jidentifika persuni taħt it-tifrik. Dan it-terremot sa issa ħalla warah il fuq minn 2000 vittma fit-Turkija biss u madwar 800 persuna mejta fis-Sirja. It-terremot kien qawwi tant li nħass f'partijiet differenti fid-dinja fosthom il-Ġappun. Il-President Tork ħabbar li sa issa hemm 45 pajjiż li offrew l-għajnuna jew ir-riżorsi tagħhom. Kien biss ftit sigħat wara li bdew l-operazzjonijiet ta' salvataġġ għall vittmi li nħass terremot ieħor 80 mil il-bogħod mill-ewwel wieħed li ma' terremot kompla jwaqqa' aktar binjiet. Apparti minn hekk, il-Ministru għall-Enerġija tat-Turkija kkonferma li t-terremot ikkawżaw ħsara kbira fl-infrastruttura tal-gass. Dar wassal esplużjonijiet fuq l-art minn fejn jgħaddi l-pipeline tal-gass. It-tnejn filgħaxija l-Unjoni Ewropea se tkun qed tiltaqa' sabiex tiddiskuti r-rispons tagħha għal dan id-diżastru naturali u l-Unjoni diġà bdiet timmobilizza timijiet ta' salvataġġ lejn it-Turkija.